nsellmilkom nilqakom għall-programm Il-Vuċi tiegħek din il-ġimgħa hawnhekk mill-Parlament Ewropew ġewwa Strasburgu fejn ġraw diversi affarijiet, diversi voti wkoll anke dibattiti u għalhekk aħna tkellimna mal-MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Amiddimek dwar dak kollu li kienet jiġri hawnhekk però anke f'Malta u f'Għawdex. Vot li ġibet l-attenzjoni żgur tal-medja lokali kien dak brabta mal-rapport dwar is-sistemi tat-taxxi ta' Malta però anke brabta mal-ħasil ta' flus u anke l-protezzjoni tal-ġurnalisti. Tkellimna mal-MEPs David Casa u Francis Amiddimek dwar dan ir-rapport u dwar mod partikolari dwar dan il-vot. Naraw. Naturalment ir-rapport jitkellem fuq frodi fit-taxxa kif ukoll fuq evażjoni tat-taxxa. Ilna naħdmu f'dan il-kumitat issa għal dawn l-aħħar kważi sena. Naturalment hemm aspetti importanti ta' kif wieħed jirranġa il-mod ta' kif aħna niġġieldu min jevadi t-taxxa, niġġieldu s-serq mit-taxxi tal-poplu Ewropew, però tħanna wkoll f'pajjiżi diversi fejn għandna problemi ta' korruzzjoni u ta' assassinju wkoll ta' ġurnalisti fosthom Malta u naturalment Slovakkja. Ir-rapport jitkellem dwar il-bżonn ta' inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, tkellimna ħafna dwaru dan u tkellimna wkoll fuq l-istorja ta' 17 Black u l-istorja tal-Electrogas. Naturalment dawn l-emendi tiegħi għaddew fir-rapport, però minħabba l-fatt illi ir-rapport jitkellem dwar l-importanza li jitneħħa il-vito minn fuq id-deċiżjonijiet dwar it-taxxa. Dan huwa kruċjali, ili 15-il sena issa nara illi tiqpa sovrana Malta f'dak li għandu x'jaqsam x'taxxi nagħmlu, kif nagħmlu t-taxxi ma nistax il-Gvern Malti jkollu jdeħ marbutin kwalinkwa Gvern Malti ta' x'taxxi għandu jagħmel għaliex dan jaffettwa il-xogħol tal-ħaddiema tagħna, s-servizzi finanzjarji u aspetti oħra importanti għall-ekonomija tagħna. U allura minħabba li kellek ukoll pereżempju talba biex Malta tiġi konsidrala bħala tax haven li aħna assolutament ma naqblux, u allura biex nissalvagwardjaw din is-sovranità tagħna f'dak li għandu x'jaqsam l-aspetti tat-taxxa, aħna ma stajniex nivvotaw favur dawn l-emendi li ġew mill-xelluk ritnaqit tal-Parlament, ġifieri ħafna mid-deputati, maġġoranza kbira ta' deputati mill-Partit Popolari Ewropew ivvota kontra dawn l-emendi, però x-xelluk kien maqut dawn kienu emendi li resqu fl-aħħar il-Partit Soċjalista Ewropew li aħna ma naċċettawx li Malta hija tax haven u li ma naċċettawx il-sistema tat-taxxa tiġi issa deċiża bi qualified majority. U allura votajna kontra dawn it-taxxi biex salvagwardjaw il-pożizzjoni Maltija. Jiena votajt kontra u dina kienet il-pożizzjoni tal-membri parlamentari Ewropew kollha minn Malta għaliex dan huwa dritt tal-pajjiżi, dan huwa parti mis-sovranità tal-pajjiżi. Ma jiena rrid nispjega ftit iktar anki dwar dan il-vot u l-importanza tiegħu għal Malta u għall poplu Malti. Il-pajjiżi żammew id-dritt li meta jidħlu kwistjonijiet ta' taxxa jiddeċidu huma għaliex mhuwiex veru li qegħdin aħna kollha fl-istess ilma. Min qiegħed fiċ-ċentru tal-Ewropa, min għandu l-ikbar riżorsi, min għandu daqs kbir tal-pajjiż, waqt li mbagħad għandek pajjiżi bħal Malta li huma fil-periferija jew anki insulari u xekk għax aħna gżira. U allura dawk għandhom id-dritt li joħolqu ċertu vantaġġi fis-sistema tat taxxa tagħhom biex permezz ta' dawk il-vantaġġi jattiraw l-investiment. Ħalli nagħti paragun sempliċi li nħobb nuża anke meta nkun qed nitkellem ma' sħabi, immaġina f'Malta stess. Għandek ħanut fil-qalba, fil-belt, fiċ-ċentru, fejn jgħaddu n-nies il-ħin kollu, fejn jgħaddu it-turisti, u allura jista' jżomm anki ċertu prezzijiet. Mbagħad ikollok ieħor li probabbilment qed joffri l-istess kwalità, xi kultant forsi anki aħjar, imma li qiegħed xejn maqtuh, li qiegħed fost li huwa iktar imbigħat. Tajjeb, allura dak joħloq xi skema biex jattira n-nisbija, jgħid lin-nies isma' jekk tiġu għandi se nagħtikom skont, jew se nagħtikom it-tieni prodott b'xejn, joħloq xi ħaġa. Inti tista' lil dak tgħidu le inti trid timxi bl-istess sistema ta' dak li qiegħed fiċ-ċentru. U hawn l-istess ħaġa u dan għalina tant huwa prinċipju importanti li jiena rrid infakkar li meta il-gvern iffurmat mill-Partit Nazzjonalista
kien għamel in-negozjati biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea, kien ukoll insista preċiżament li kwalunkwa kwistjoni ta' taxxa tibqa' prerogattiva, tibqa' fid-dritt biss tal-Gvern ta' Malta. U allura ma nistax ma ninsistix li dak id-dritt nibqgħu nħarsuh. Anke għalax minn hekk jiddependu eluf ta' impjiegi, ma għalija insemmi elementi oħrajn ukoll. Jiena meta kont fil-Parlament ta' Malta chairperson tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin u Ewropew, kelli wkoll qudiemi rapport preċiżament fuq l-istess suġġett u ħdimt bl-istess mod biex dan id-dritt jibqa' dejjem tal-poplu Malti. U anki issa fil-Parlament Ewropew, għax ta' suġġetti ħafna drabi daqqa mod daqqa ieħor, konna qed niddiskutu, konna qed naħdmu fuq liġi ġdida rigward il-kumpaniji. Anki hemm qatt attent u għamilt emendi biex nassigura li l-vantaġġi li Malta tista' tipprova għalija nfisha biex anki tpatti għal żvantaġġi oħrajn dak id-dritt inżommuh. Issa jiena nżid ħsieb ieħor però importanti. Din hija ħidma li għamilt, qed nagħmel u li nkompli nagħmel. Imma l-ħajja tagħna tkun ħafna iktar faċli jekk il-Gvern min naħa tiegħu jagħti messaġġ ta' iktar kredibilità li jaħdem biex isalva r-reputazzjoni ta' Malta. Meta tara Gvern li għadu fil-klikka mad-dawra tiegħu min nies bħal Kilġ Kembri u Konrad Mizzi hemmhekk jibqgħu imħarsa, naturalment dak ma jagħmilx ġieħ lill-isem tagħna u meta dak ma jagħmilx ġieħ lill-isem tagħna jagħmel il-ħajja tagħna biex naqbżu għas-sistema tat-taxxa ta' pajjiżna ħafna iktar faċli. Numru ta' xhur ilu l-MP Roberta Metsola fetħet uffiċċju f'Għawdex fejn hemmhekk tkun tista' titkellem mal-Awċin, però matul din il-leġislatura hija kienet membru wkoll ta' Interest Group hawnhekk fil-Parlament Ewropew li jiffoka propju dwar il-Gżejjer u l-isfidi li dawn isibu fl-Unjoni Ewropea. Naraw x'qaltilna dwar il-ħidma tagħha f'dan l-Interest Group. Kif ġejt eletta f'dan il-Parlament, jiena għaraft il-bżonn li nqattaw kemm jista' jkun ħin u nagħtu kemm jista' jkun attenzjoni lil problemi li huma affaċċjati mill-Gżejjer, partikolarment Gżejjer li mhumiex pajjiżi huma nfishom, ġifieri Malta huwa pajjiż bħar-Renju Unit, imma mbagħad għandek Gżejjer fi Gżejjer li għandhom bżonn attenzjoni partikolari. F'dan il-każ Għawdex jaqa' f'dik il-kategorija. U tul dawn il-5 snin aħna ilna naraw kif nistgħu pereżempju norganizzaw attivitajiet Għawdex, niżguraw u nagħtu għajnuna li pereżempju lil Gozo Business Chamber li tkun tista' ikollha attivitajiet f'Għawdex b'għajnuna finanzjarja, organizzazzjonijiet oħrajn biex naraw kif nistgħu ngħaddu id-diskussjoni minn ġo Strasburgu, minn ġo Brussell u għal ġewwa Għawdex. X'inhuma l-mistoqsijiet kif jista' jkun fil-perjodu finanzjarju li ġej niżguraw li ammont proporzjonat persentaġġ qawwi ta' fondi li ser jirċievi il-pajjiż jingħataw lill-Għawdex. Gvern Nazzjonalista dejjem kellu targets speċifiċi f'dawn il-5 snin, 6 snin ta' Gvern Laburista rajna li dawk it-targets intefgħu il-barra mit-tieqa. Il-Gvern Laburista ma tax każ biex jara li persentaġġ qawwi ta' fondi Ewropej imorru għal Għawdex. Kull meta xi ħadd jistaqsi lill-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana hija tara kif ser taħrab mill-mistoqsija, irridu naraw u lna nistaqsu biex naraw jekk il-Gvern għamilx bħalma kien għamel Gvern ta' Lawrence Gonzi u jistaqsi lill-Kummissjoni Ewropea li fil-kuntest ta' dan il-programm finanzjarju li qed jiġi nnegozjat tas-7 snin li ġejjin, jekk il-Kummissjoni Ewropea hijiex ser tagħmel studju speċifiku dwar Għawdex. Kif fil-fatt hemm anness mat-Trattat ta' Adeżjoni ta' Malta fil-kuntest ta' Malta u Għawdex fl-Unjoni Ewropea. Ħafna affarijiet li dan l-Interest Group dwar il-Gżejjer nittama li jkompli jiffunzjona u jerġa' ikun kostitwit fil-5 snin li ġejjin għaliex dak huwa żgur jekk l-elettorat jagħtini il-fiduċja nagħmel l-almu tiegħi biex inkun membru fiha għax naf kemm hu importanti mhux biss għal Għawdex imma l-kull Malti li tant għall-qalbu għandu għall-qalbu Għawdex li jkollna kemm jista' jkun attenzjoni imma anki bil-fatti tangibbli kemm fondi, kemm opportunitajiet, kemm possibilitajiet għal dawk kollha li jgħixu fuq il-gżira ta' Għawdex.
Din il-ġimgħa hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu ittieħed vot dwar liġi illi se jbiddel il-mod kif kreaturi u artisti nagħtaw il-ħlas għax-xogħol illi jipproduċu. L-MP Francis Zamiddimek kellimna dwar dan il-vot, naraw x'qalilna. Dan il-vot għadda u għadda maġġoranza tajba. Irrid ngħid iva dan jorbot ma' kull ħidma li jien għamilt biex inħares l-artisti Maltin. Jiena anki wara dan il-vot rġajt tkellimt ma' bniedem li żgur huwa fil-qalb tal-poplu Malti kollu, anki ambaxxatur kulturali tagħna nirreferi għat-tenur Joseph Calleja, li għalli ħanajlek xi ħaġa għalli li forsi jiena ma kontx għattilek qabel. Għalli illum nies fid-dinja mużikali li għandhom kuntratti ma dawk li jgħidulhom id-djar diskografiċi li jipproduċu id-diski, għalli fadal erba' jiena wieħed minnhom. Għaliex? Għaliex din hija industrija li jekk ma nħarsuhiex qed nipperikolaw li tmut għal kollox. Allura id-drittijiet iva tal-artisti, tal-kreaturi u fil-kastana ta' dawk li huma Maltin irridu inħarsuhom. Naturalment għadna attenti wkoll ħafna li f'din il-liġi ġdida nibqgħu inħarsu id-drittijiet tal-allima li jridu jagħmlu riċerka, drittijiet tal-istudenti, id-drittijiet anki ta' ġurnalisti indipendenti li anki huma meta joħolqu stejjer ġurnalistiċi għandhom id-dritt li jitħallsu tal-kontenut tagħhom. Dan irridu nagħmlu għaliex inkella jkollok dawk li huma magħrufa bħala it-tech giants, u ġifieri nies bħal Google, bħal YouTube, il-Facebook li dejjem jużaw il-kontenut li jsibu ta' kulħadd. Naturalment huma dak il-kontenut isarfuh f'ammonti kbar favur tagħhom, jiġifieri meta ngħid ammonti kbar biljuni, u meta jiġu mbagħad biex jagħtu ftit miljuni bħala kumpens lill-artisti li qed joħolqu l-kontenut li minnu qed igawdu huma joqogħdu jixxaħħu jippruvaw jagħmlu minn kollox biex dak ma jiġrix. Jiġifieri jiena iva kburi li arġajt kont ta' appoġġ lill-artisti, lill-kreaturi Maltin, kif wara kollox kont meta insistejt li l-programm tal-YouTube li permezz tiegħu il-kreaturi minn Malta u minn Għawdex għandhom jitħallsu ta' dak li jtellgħu bħalma jitħallsu nies minn pajjiżi oħrajn bħalma rnexxieli dikinhar jiena inkompli b'dan l-impenn favur l-artisti u l-kreaturi ta' pajjiżna. Il-ġimgħa li għaddiet l-MEPs David Casa u Roberta Metsola organizzaw attivitajiet f'Malta li fihom attendew numru ta' persuni li tkellmu dwar diversi suġġetti. Iżda l-mistoqsija li għamilna lill-MEPs kienet imma dwar xiex qegħdin jitkellmu n-nies, naraw x'qalulna. Għonet nirringrazzja lil kważi 800 persuna li ġiet għall-attività tiegħi. Din hija attività li nagħmel kull tant xhur f'diversi parti ta' Malta u Għawdex fejn nistieden lil xi ħadd jgħid ftit kelmtejn dwar is-sitwazzjoni tal-politika f'pajjiżna u mbagħad niftaħ il-diskussjoni għal kull min jixtieq jistaqsi xi mistoqsija. Din id-darba kelli lil Lewis Gallia li ġi ta' ftit qasam ftit memorji ta' meta hu kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fi żmien ikraħ għal pajjiżna meta l-Partit Nazzjonalista kien fis-snin 80 fl-oppożizzjoni u l-battalja li kellu l-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien għal-demokrazija imma wkoll li l-Partit Nazzjonalista anke mill-oppożizzjoni dak iż-żmien dejjem kellu l-viżjoni li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Jiena mbagħad samt ftit ħsibijiet dwar fuq xiex qed jitkellmu in-nies fuq il-pensjonijiet, fuq l-opportunitajiet taż-żgħażagħ, fuq kif dan il-Parlament ser ikun wara Mejju li ġej wara l-elezzjonijiet, kemm importanti li n-nies jivvutaw, joħorġu jivvutaw biħġarhom għal kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista għaliex din l-elezzjoni hija dwar min huma dawk is-sitt persuni li sar jirrappreżentaw lil Malta u Għawdex għal 5 snin li ġejjin. Imbagħad il-floor infetħet qabel ma kellna jisu reception u kien hemm ħafna mistoqsijiet. L-ewwel nett dwar pereżempju l-beħ ta' entitajiet pubbliċi mill-Ministri ta' dan il-Gvern tal-Ministri ta' Joseph Muscat, minn nuqqas ta' trasparenza, mill-mod kif dan il-Gvern jiddiletta bil-ħabi u bis-serq mit-taxxi tal-poplu. Fuq il-pensjonijiet anzjani għaluli kif jista' jkun li inti għandek Joseph Muscat li jitħaq bik u jipprova jqabbel il-pensjoni mal-barranin, pereżempju. Kien hemm mistaqsini dwar l-aċċessibilità għal Għawdex, kif ser nżidu il-raba l-5 ferry, il-fast ferry
għal għawdex biex iż-żgħażagħ ħawċin ikunu jistgħu jibqgħu bl-opportunità li jibqgħu għawdex ma jinżlux Malta kull weekend. Kien hemm mistaqsini fuq il-Brexit. Ser isir għalfejn Joseph Muscat m'għamilx sforzi ikbar biex jattira kumpaniji mir-Renju Unit li ġejjin li jistgħu jiġu f'Malta wara li l-Renju Unit jitlaq jekk jitlaq mill-Unjoni Ewropea. Ġifieri mistoqsijiet varji minn kull naħa tal-pajjiż, ġifieri kemm mistaqsini ġej minn Naxxar, mill-Kalkara, minn Għajnsilem, kollha ġew hawnhekk hemmhekk u qaluli aħna nixtiequ li inti tirrispondili fuq dawn l-affarijiet u mbagħad id-diskussjoni kienet imqanqla kollha. U kien hemm ukoll mistaqsini pereżempju fuq il-ħidma ta' delegazzjoni nazzjonalista f'dan il-Parlament. Ġifieri staqsewni dwar il-Work-Life Balance Directive ta' David Casa. Kien hemm staqsini dwar il-xogħol ta' Francis Amidimek, il-kollega Francis, dwar il-kanser u diabete. Ġifieri tiskanta wkoll kemm il-poplu Malti Wawċi huwa tant interessat li jkun jaf x'jagħmlu id-deputati tiegħu u tagħhom fil-Parlament Ewropew. Per eżempju, l-weekend li għadda kelli diversi nies li ġew minn distretti fejn qed isir ħafna żvilupp ta' bini, għandek problema kbira f'dawn il-postijiet, problema ta' infrastruttura, problema anke ta' kirjiet għoljin immens, ġifieri qed nintaqgħu wisq ma' nies li qed iħossu dan il-pis qawwi ta' kirjiet għoljin. Għandek problema wkoll minħabba l-kostruzzjoni, għandek xaba trabbijiet u dan li affettwa anka il-ħajja tan-nies b'mod ħażin. Għandek problemi wkoll pensjonanti li qed ikollhom saħansitra ibbijaw id-djar tagħhom li huma tagħhom għaliex ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja u naħseb naturalment din hija preokkupazzjoni kbira li l-gvern għandu jindirizza. Għandek problemi kbira wkoll, problema kbira ta' traffiku fit-toroq. Il-gvern għadu ma sabx mod ta' kif jelimina ħafna karozzi mit-toroq tagħna. Is-servizz pubbliku sfortunatament jidher illi mhuwiex qiegħed iħalli impatt pożittiv fuq it-toroq tagħna li x'in-nies donhom qed jippreferi jużaw il-karozzi tagħhom minflok jużaw it-trasport pubbliku. Allura naħseb illi l-gvern għandu jagħmel skemi ta' kif aħna jkollna trasport pubbliku tajjeb illi wieħed ma jkollux il-bżonn juża il-karozza tiegħu imma juża it-trasport pubbliku. Hawnhekk il-gvern falla u falla bil-kbir. Aħna bħala Partit Nazzjonalista qegħdin nħarsu lejn din is-sitwazzjoni b'mod serju u rridu naraw kif neliminaw il-karozzi mit-toroq tagħna. Kulħadd igerger u din mhux hija kritika li ġejja mill-Partit Nazzjonalista biss imma mill-poplu Malti Wawċi. U allura iva dawn il-laqgħat man-nies jgħinuk biex tkun taf il-preokkupazzjoni tagħhom li ħafna minnhom ma jkunux problemi Ewropej naturalment, imma jkunu problemi lokali illi iktar ma tintaqa' man-nies iktar tinduna li dawn il-problemi n-nies qegħdin jitkellmu u jridu li l-Partit Nazzjonalista jagħmel xi ħaġa biex niddefendu liċ-ċittadini Maltin u Wawċin. Il-pensjonijiet huma tema li nitkellmu dwarha ta' spiss, però mal-MP Roberta Metsola tkellimna dwar l-isfida tal-pensjonijiet f'Malta kif ukoll dwar l-isfida li qed jiffaċċjaw dawk li kienu jaħdmu mas-servizzi Ingliżi issa b'mod partikolari b'rabta ma' dak li qed isir dwar Brexit. Naraw x'qaltilna l-MP Roberta Metsola. Ekku din il-ġimgħa reġgħet kienet iddominata minn katastrofi tista' tgħid ta' dak li qed jiġri fir-Renju Unit fejn inti għandek attentat wara attentat biex il-Parlament Ingliż jipprova jsib soluzzjoni, ministri li jirreżenjaw, il-Prim Ministru li m'għandha l-ebda kontroll, oppożizzjoni Ingliża Laburista li mhijiex b'saħħitha fil-Parlament Ingliż u allura bir-raġun li aħna l-Maltin jistaqsu dwar ser jiġri hemm min jistaqsini isma' jien għandi tifla li taħdem fi sptar l-Ingilterra ser isir jiena għandi l-pensjoni mir-Renju Unit. Illum naħdem qiegħda fl-aħħar sena ta' xogħol tiegħi nixtieq nirtira f'Malta. Ser jiġri hemm Ingliżi li jgħixu Malta li jistaqsu x'ser isir minnhom, hemm min jgħidlek ma jiena għandi applikazzjoni biex nidħol l-università ftit ta' xhur oħra lir-Renju Unit jiena nista' immur. U għal dawn il-mistoqsijiet jiena dejjem ngħid l-ewwel nett irridu naraw ser jiġri jekkux lir-Renju Unit ser titlaq mingħajr ftehim jew hekkux ser ikun hemm estensjoni ta' żmien li r-Renju Unit ser jibqa' fl-Unjoni
fl-Unjoni Ewropea. Ikun hemm estensjoni jkun hemm isu perjodu ta' transitorju fejn kull ftehim jibqa' japplika. Dan japplika wkoll għal jekk inti ser tmur tistudja, jekk inti ser tmur l-isptarijiet Ingliżi hemmhekk għandek ftehim li huwa lil mill-isħubija tar-Renju Unit fl-Unjoni Ewropea. Miva għandek kumpaniji pereżempju li jgħidulek aħna kellna nixtru konsenja ta' sena ta' mediċini u anke ta' karozzi pereżempju għaliex ma nafux ser jiġri, ġifieri kellna morru nieħdu loan mill-bank biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu tajjeb għal possibilità li r-Renju Unit jitlaq fi żmien ġimgħatejn mill-Unjoni Ewropea. Dwar il-pensjonijiet iva jiena ili snin inħamba fuq il-pensjonijiet ta' dawk li kienu jaħdmu mas servizzi Ingliżi għaliex hemmhekk hemm bil-fors bżonn ta' ftehim bejn il-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern Ingliż u l-Gvern Malti. Ilna nistaqsu biex naraw kemm u fejn wasal dan il-ftehim, sissa għadna b'nuqqas ta' informazzjoni kbira u allura l-biża' tiegħi hija li jekk Brexit jiġri allura din il-mistoqsija tissir dwar pajjiż li huwa fl-Unjoni Ewropea u il-pajjiż li mhuwiex fl-Unjoni Ewropea. Hemm bżonn ta' ftehim, hemm bżonn ta' deċiżjoni, hemm bżonn ta' soluzzjoni għax għandek eluf ta' Maltin, eluf ta' ċittadini Maltin u Għawċin li llum jgħidulek saret inġustizzja storika magħna u dan il-gvern għalkemm wieħed ħafna għadu m'għamel xejn. Il-ġimgħa d-dieħla se jsir il-vot finali fuq il-Work-Life Balance Directive, id-direttiva li negozja l-MEP tal-Partit Nazzjonalista David Casa u tkellimna mal-MEP David Casa dwar x'qed jistenna minn dan il-vot li se jsir fil-Parlament Ewropew fi Brussell il-ġimgħa d-dieħla. Għadni kif l-estate l-aħħar ġirja ta' laqat mal-membri parlamentari minn gruppi diversi, għanna issa kważi pożizzjoni komuni. Għadni kif spiċċajtu kol laqa li kelli mal-Kummissarju Marian Tyson dal-għodu fejn għattila xinu l-analiżi ta' dak li naħseb li jista' jiġri waqt il-vot il-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla se tkun ġurnata importanti mhux biss għall-Maltin b'dawn id-drittijiet ġodda, imma se tkun ġurnata importanti għall-Ewropa kollha għaliex dawn id-drittijiet minimi se jaffettwaw l-Ewropa kollha. Jiena kuntent ħafna illi ħankun l-ewwel Malti jekk tgħaddi d-direttiva, jekk jgħaddi il-vot illi kelli l-rwol naturalment mal-Kunsill tal-Ministri u mal-Kummissjoni dwar din id-direttiva. Hija direttiva li qed tingħata importanza kbira. Naturalment kollox jeqpa' marbut mal-vot ta' nhar il-ħamis jekk Alla jrid, però milli jidher il-gruppi politiċi kollha ħajkollhom pożizzjoni favur id-direttiva. Ġifieri issa wara nhar il-ħamis imbagħad inkomplu nitkellmu biex inkunu nafu eżatt l-outcome tal-vot x'inhu. Fl-aħħar jiem l-MEP Francis Zammid-Dimek żar il-Fakultà tax-Xjenzi ta' Saħħa fl-Università ta' Malta fejn hemmhekk iltaqa' ma' riċerkaturi b'rabta mal-kundizzjoni tad-dijabete. Iżda x'iddiskuta waqt din il-laqgħa naraw x'qalilna l-MEP Zammid-Dimek. Iva l-ewwel jiena nsellem il-Professur Cynthia Formosa u l-Dr. Gatt li iltqajt magħhom f'din il-Fakultà ta' Health Sciences. U rrid nifirħilhom minn hawn minn qalbi għal riċerka kbira li qed jagħmlu dawna orewni x'qed jagħmlu speċifikament fuq id-dijabete issa marbuta ma' l-effetti tagħha fuq is-saqajn. U meta tkun hemmhekk u inti tiskopri li f'Malta meta tot l-amputazzjonijiet kollha ġifri qtuħ ta' parti oħra minn siq ta' bniedem kull sena jitilgħu għal 500 każ ma tistax ma tixxukjax ruħek. Però irrid ngħid li dan huwa suġġett li kontinwament fid-diskussjonijiet li jiena nagħmel. Jiena dal-aħħar organizzajt laqgħa li kelli wkoll rispons mill-laqwa u nirringrazzja lil kull min attenda, laqgħa speċifika għar residenti ta' Sliema. Ġimgħa qabel kont għamilt ukoll laqgħa oħra mal-residenti ġewwa Għawdex u qed insemmi daw il-laqgħat għaliex in-nies preżenti fil-laqgħat l-iktar suġġett li saqsuni dwaru forsi għax jafu bl-impenn tiegħi fuq hekk huwa rigward ix-xjuż ta' saħħa bħall-kanċer imma anki fuq id-dijabete. Fina għamilt appelli varji lill-Gvern, għamilt l-appell
lill-gvern li jidaħħal il-continuous glucose monitors u issa fl-aħħar daħlu għat-tfal. Issa għandi min qed jiktibli u jgħidli aħna mhux tfal, aħna rridu dak is-servizz ukoll. Jiena nwedhom li dan huwa impenn li beħsiebni dejjem jekk ikolli mandat ieħor dan il-Parlament Ewropew inkompli bih. Hawnhekk fil-Parlament Ewropew qiegħed wieħed mill-chairpersons tal-working group fuq id-diabete. Ġifieri jiena beħsiebni, jiena għamilt kont l-appell ukoll dwar il-ners fil-qasam ta' diabete fil-Isptar Tawdex biex ikun hemm kumitat tal-Parlament ta' Malta fuq hekk u dawn l-appelli ġew milquha, imma dan mhux suġġett li nistgħu nitilquh. Irid infakkar u dan huwa parti minn dak li jiena tallimt anki fi żjara li għamilt ġewwa l-Università, ġewwa din il-fakultà fejn jiena mort, li il-perċentwali tal-poplu Malti li huwa affettwat huwa ħafna akbar minn dak li huwa Ewropew. Huwa kalkulat li jista' jitla' ma' 18% biex nifmu kemm il-problema hija serja. U dak li għaluli il-riċerkaturi li jiltqajt magħhom huwa kemm hemm bżonn iktar informazzjoni, kemm hemm bżonn iktar riċerka, kemm hemm bżonn iktar data u kemm hemm bżonn inkunu kapaċi dik id-data nistgħu naqsmuha bejn Malta u pajjiżi Ewropew oħra. U allura meta tiltaqa' man-nies hemm on the ground, in-nies f'dan il-każ li huma mid-dinja medika, mid-dinja xjentifika, imma anki meta tiltaqa' mbagħad mal-pazjenti, meta tiltaqa' ma' ġenituri ta' tfal b'din il-kondizzjoni ma tistax ma ssaħħax ir-rieda biex dan l-impenn mhux biss gburi li għamiltu imma li nkompli għaddej bih. U bekk sinjuri ġejna fit-tmiem programm ieħor il-vuċi tiegħek infakarkom biex dejjem issegwu l-ħidma tal-MEPs fuq is-social media u jiena nkun magħkom bi programma ieħor il-vuċi tiegħek nhar is-Sibt li ġej. Sa dakinhar insellmilkom.